Sal-ħadd f'nofsinhar kienu nġabru aktar minn 80% tad-dokumenti tal-voti għall-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew u l-Kunsill Lokali tas-Sibt li ġej, dan tħabbar mill-kap tal-Kummissjoni Elettorali Joseph Camilleri waqt konferenza tal-aħbarijiet miċ-ċentru tal-att tal-voti fin-Naxxar. Dan hekk kif s'issa nġabru 666,581 dokument taż-żewġ elezzjonijiet minn total ta' 827,527. Minn dawn inġabru 326,571 dokument tal-vot għall-elezzjoni tal-Parlament Ewropew minn total ta' 370,184. B'dan ifisser li għal din l-elezzjoni Ewropea inġabru 88% tal-voti għad baqa' aktar minn 43,000 dokument tal-vot x'inġabar f'dan ir-rigward. Dan filwaqt li elezzjonijiet tal-Kunsill Lokali inġabru ftit aktar minn 340,000 minn total ta' 457,343. Ifisser li s'issa inġabru 74% waqt li qatt baqa' aktar minn 117,000 dokument tal-vot x'inġabar. Fil-konferenza tal-aħbarijiet intqal kif baqa' l-aħħar 3 ijiem biex jinġabru personalment id-dokumenti tal-voti bejn it-3 u l-4 tali dokumenti iridu jinġabru bejn it-8 ta' filgħodu u s-sija ta' nofsinhar u mit-3 ta' nofsinhar sa' 9 ta' filgħaxija. Imbagħad il-ħamis fl-aħħar jum li fih jista' jinġabar il-vot il-ħin ikun bejn it-8 ta' filgħodu u s-sija ta' nofsinhar u bejn it-3 ta' wara nofsinhar u nofs il-lejl. Mingħajr id-dokument tal-vot tal-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew u tal-Kunsilli Lokali ħadd ma jista' jivvota nhar is-Sibt li ġej. Is-Sibt li għadda fl-ewwel jum tal-votazzjoni bikrija ivvutaw ma' 88% ta' dawk li reġistraw biex jivvutaw ġimgħa qabel. It-tlieta issa se jivvutaw l-assistenti kommissjonarji elettorali u l-pulizija waqt li l-ħamis jivvutaw il-pazjenti rikoverati fl-isptarijiet.